Persuni bid-diabete tal-ewwel tip li twildu fl-2007 wara se jibdew jingħataw settijiet addizzjonali tal-infużjoni u cartridges meħtieġa biex jużaw il-pompa tal-insulina b'aktar kumdità anke fis-sajf peress li jkollhom bżonn jinbidlu aktar ta' spiss. Se jibbenefikaw ukoll minn dan l-investiment pazjenti li toħroġlhom id-diabete wara li jkunu neħħew il-frixa. B'hekk dawn il-persuni jkollhom aktar serħan il-moħħ għax jistgħu jgawdu s-sajf b'inqas diffikultajiet, speċjalment l-awm. Qed jirċievu wkoll dressings reżistenti għall-ilma li jkomplu jgħinu f'dan it-trattament. L-infermiera Mary Claire Catanzaro qalet li dawn il-bidliet anke żgħar jagħmlu differenza kbira fil-ħajja tal-pazjenti. Il-pump għamel differenza kbira għax fejn it-tfal kienu qed jittaqbu mill-inqas 5 darbit kuljum. Hekk ikollhom il-pump imqabda ma' kenjula li tihom l-insulina ftit il-ħin kollu u meta jkunu se jieklu iddaħlula kemm se jieklu carbohydrates u l-pump tikkalkula mis-settings li nkunu għamilnila kemm se tihom insulina għal dak l-ammont. Id-deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Ian Borch qal li din il-miżura hi riżultat ta' diskussjoni li kellu ma' tfal u żgħażagħ b'din il-kundizzjoni. Nafu illi ikun hemm ċertu spejjeż żejda, allura dawk li huma eligibbli qed inżidulhom addizzjonalment set ieħor sabiex ikunu jistgħu jesperjenzawha bl-iktar mod allura bl-inqas diffikultajiet possibbli u fl-istess waqt inżommu ir-retention ta' dawk illi diġà qed jagħmlu użu minnha. Dr. Borch qal infetħu wkoll żewġ kliniċi tal-pompi tal-insulina fiċ-Ċentru Reġjonali tas-Saħħa Ċensu Mowren u fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex sabiex jagħtu l-appoġġ meħtieġ lil dawn il-persuni. Il-Ministeru għas-Saħħa nida wkoll servizz ta' għajnuna teknika kuljum lejl u nar fejn dawn il-persuni jkunu jistgħu jitkellmu ma' infermiera u tobba speċjalizzati fil-qasam.